Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 22, versi minn 34 sa 40. Il-Fariżej meta semgħu kif lis-Seduċej kien saddilhom ħalqhom, inġabru madwaru, u wieħed minnhom għaref fil-liġi għamillu din il-mistoqsija biex iġarbu. Mgħallem, liema hu l-kmandament il-kbir fil-liġi? Qallu Ġesu, ħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu il-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'inhu l-iskop tal-liġi u l-kmandamenti ta' Alla? Il-Fariżej kienu jiftaħru dwar l-għarfien li kellhom dwar il-liġi u r-ritwali tagħhom. Ħajjithom kollha kienu jiddedikawha għall-istudju tas-616 il-preċett tat-Testament il-Qadim, flimkien ma' numru kbir ta' kummentarji minn diversi għalliema. Huma għaddew lil Ġesu mill-prova biex jaraw jekk hu kienx tassew jifhem fil-liġi kif jifhmuha huma. Ġesu jissorprendihom bis-simpliċità profonda fir-risposta tiegħu li tixet kemm kien mitħla tal-liġi ta' Alla u tal-iskop tagħha. Alla xi jrid minna? Sempliċement li nħobbu bħalma jħobb hu. Alla huwa mħabba u kull ma jagħmel ħireġ mill-imħabba tiegħu għalina. Alla ħabna l-ewwel u l-imħabba tagħna lejh hi r-risposta għall grazzi u l-ġenerożità tiegħu lejna li huma bla qies. Li nħobbu lil Alla jiġi l-ewwel u li nħobbu lil proxmu għandu l-eruq tiegħu fl-istess imħabba li aħna nagħtu lil Alla. Aktar ma nsiru nafu dwar l-imħabba u l-verità ta' Alla, aktar insiru nħobbu dak li jħobb hu u nwarbu dak li hu ta' min jobodu u kontrarju għar-rieda tiegħu. Xi jkabbar fina l-imħabba lejn Alla u lejn il-kmandamenti tiegħu? Il-fidi fil-wedid tiegħu, din tqawwina fl-imħabba tagħna lejn Alla. Hija essenzjali għal relazzjoni tajba ma' Alla u biex inkunu maquda miegħu. Inti tħalli xi ħaġa issommok il-bogħod mill-imħabba ta' Alla u mill-ferħ li sservi lill-oħrajn b'qalb ġeneruża? Mulej, l-imħabba tiegħek tisboq kull imħabba oħra. Imla lil qalbi b'imħabbtek u kabbar fija il-fidi u t-tama fil-wedid tiegħek. Enni nagħti lil innifsi f'servizz ġeneruż għall-oħrajn, bħalma int ingħatajt b'ġenerożità bla limiti għalija. Marija, enni nkun nixbaħ lilek fil-fidi u l-imħabba li kellek lejn Alla u lejn kulħadd. Amen.